Merħba ħbib, nilqakom għal il-programm qasir, programm ta' informazzjoni, programm fejn fih se informawkom fil-fatt illi fil-ġranet u il-ġimgħat li ġejjin se nibdew intellaw fuq il-website tagħna Messianic Malta u fuq anke il-YouTube channel tiegħi Martin Stivana rakkonti irrekordjati bil-Malti ta' ktieb illi l-komunità Malta Messjanika iddeċidiet li taqleb bil-Malti. Qed nirreferi għal ktieb li bl-Ingliż issejjaħ The Book of Yashar u bil-Malti il-Bibja tagħna tirreferi lih bħala l-ktieb ta' Ġasar. Għalkemm il-kelma Ebrajka Yashar propjament tfisser ġusti u għaldaqstant dan il-ktieb aħna qed insejħulu il-ktieb tal-ġusti. Dan il-ktieb li jekk mhix se żball fih 91 kapitlu għaldaqstant se jkun hemm 91 programm wieħed wara l-ieħor biex meta inti trid tisma' kapitlu tkun tista' tieqaf jekk inti m'għandekx ċans tisma' t-tieni wieħed u titkompli ħala. Ir-rakkonti mhumiex twal ħafna fil-fatt hemm kapitli li huma tant qosra jista' jkunu qegħdin anke ġiex rakkonti fi programm wieħed. Imma x'fih dan il-ktieb hekk imsejjaħ il-ktieb tal-ġusti. F'dan il-ktieb sejrin naraw l-ewwel 5 kotba ta' Mose kif ukoll il-ktieb ta' Ġoswe jiġu rrakkontati l-istess kotba li hemm fil-Bibja, ġifieri l-ewwel 6 kotba li hemm fil-Bibja jiġu rrakkontati mill-aspett storiku din id-darba. Fil-Bibja għandna l-aspett spiritwali. Meta naqrawhom fil-Bibja daw insiru nafu aktar il-Alla, insiru nafu Alla minnu, insiru nafu aktar qrib, insiru nafu aħna min aħna falla, speċjalment meta naqraw anke il-patt li Alla ikun qed jagħmel mal-bniedem f'dan l-istejjer, imma fil-ktieb ta' Yashar dawna il-kotba din id-darba huma mill-lat storiku u hemm stejjer illi seħħew u qatt ma smajna bihom. Fil-fatt f'dan il-ktieb se nitkellmu fuq Adam u Eva, Kajin u Abel, Noè, ħanitkellmu fuq Abraham, Isaac, Jacob, Esaw, Mose, kollha nies li kienu fajnejn Alla ġusti, dik li ħafna fil-Knies illum isejħulhom righteous. Daw in-nies kienu ġusti fajnejn Alla u għaldaqstant il-ktieb jissejjaħ il-ktieb tal-ġusti. U huwa interessanti, għax naraw rakkonti li huma sbieħ ħafna u qatt ma smajna fuqhom, qatt ma studjajnihom. Ejja ħanibdew ħanaraw fejn il-Bibja tagħmel referenza għal dan il-ktieb. Għax irridu ngħidu li hemm 3 referenzi fil-Bibja għal dan il-ktieb u jfisser li dan il-ktieb anke kien jiġi moqri mill-poplu Iżraelit. Jekk morru miegħi fil-ktieb ta' Ġoswe kapitlu 10 niftakru dik il-famuża gwerra li Ġoswe kien qed jiġġieled fejn talab l-Alla biex tieqaf ix-xemx tieqaf il-ġurnata ma jidlamx ħalli jkun jista' jaqpa' jiġġieled sakemm il-poplu jista' joħroġ rebbieħ. U hekk fil-fatt kien ġara. Kapitlu 10 tal-ktieb ta' Ġoswe vers 13 fejn jaqra hekk ara. U x-xemx wafqet u l-qamar baqa' f'postu sa mal-poplu tħallas mill-edewwa tiegħu. Mhux miktub dan fil-ktieb ta' Ġasar, il-ktieb ta' Ġasar huwa dan il-ktieb li qed nirreferu aħna li Book of Yashar. Jagħmel ukoll referenza għalih it-tieni ktieb ta' Samuel fejn naqraw fit-tieni ktieb ta' Samuel l-ewwel kapitlu fejn qed naqraw li David jieħu l-aħbar li Sawl u ibnu Jonathan ġew maqtula fil-gwerra u ġie il-bniedem illi qed il-Sawl biex imut ħalla ma jiġix maqtul mill-edewwa. U għed jirrakkonta lil David ġara u ma ġarax, u tedilna li anke David kitab kanzunetta ta' diqa ta' dwejja fuq Sawl u Jonathan. Umbagħad vers 18 jgħidilna jaqra hekk ara. U rridhom jgħalmu lil Ġuda kif jużaw il-qaws. Ara dan miktub fil-ktieb Ġasar. Mela waqt qed naraw li David rrid lill-poplu Iżraelit jitgħallem jiġġieled bil-qaws bil-freġġa sabi jkun jista' dejjem jiddefendi lilu nnifsu. U dan huwa miktub kollu fil-ktieb ta' Ġasar, dan il-ktieb illi aħna ribna bil-Malti, ġifieri ħansiru nafu anke David x'kien għamel f'dan il-ktieb. Alla stant imbagħad ħansibu
ukoll referenza għalih fit-Testament il-ġdid. Il-Testament il-ġdid fejn naraw l-Apostlu Pawlu jikteb it-tieni ittra tiegħu lil Timotju u fit-tieni ittra ta' Timotju kapitlu 3 meta Pawlu qed joħodha kontra dawk li huma ribellużi, kontra dawk li joħduha kontra Alla, kontra dawk li ma jridux jafu b'Alla, jagħmel referenza għal dan il-ktieb mhux billi jsemmi l-ktieb, imma araw x'għamel Pawlu. It-tieni ittra ta' Timotju kapitlu 3 vers 8 jaqra jekk ara. Issa bħalma Ġannes u Ġambress wafqu l-Mosè, hekk ukoll dawn jifqu kontra s-sewwa nies b'moħħhom imħassar għal kollox u ħżiena għall-aħħar fil-fini. U forsi hawnhekk ħafna jgħidu da Ġannes u Ġambress min kienu. Għaliex meta aħna naqraw il-Bibja li għandna f'idejna daw iż-żewġ karattri ma jsemmuhom kien. Imma Pawlu kien qed jirreferi għal żewġ karattri li jissemmew fir-rakkont ta' Mosè fil-ktieb ta' Jaxar. Dan jfisser li Pawlu kien ara dan il-ktieb. U jiena ma ngħidx li Pawlu biss ara dan il-ktieb. Ħafna mill-poplu Iżraelit, ħafna minn dawk li jistudjaw fis-sinagogi, ħafna minn dawk li jistudjaw it-Torà u l-istorja ta' Iżrael raw dan il-ktieb ta' Jaxar. Għaldaqstant, għalhekk aħna ddeċidejna li naqilbu ħalikom bil-Malti u nispera li tieħdu gost issegwu ir-rakkonti interessanti li fih. Għax fih ħafna rakkonti interessanti, speċjalment fejn tidħol il-ħajja ta' Abraham. Hemm rakkonti illi ġeluk tidħaq l-attitudni ta' Abraham, kif kien jaġġixxi, x'ġara minn Abraham affarijiet li laqqas biss nafu fuqhom meta nistudjaw fil-knejjes illum. Għal-dastant, nawguralkom u nħedġiġkom sabiex tibtu YouTube channel tiegħi Martin Stivala, morru YouTube, ikbu Martin Stivala, abbonaw, għamlu subscribe fuq dan il-channel u fahmtkom dik il-qampina żgħira, ikklikjaw fuqha, ħalli kull meta jitla program intom tiġu avżati fuq il-mobile tagħkom, fuq il-computer, fuq il-tablet, illi tala program ġdid, u għaldaqstant tkunu tistgħu issegwuna rakkont wara l-ieħor. Nfakkarkom, dawn se jkunu audio, għalkemm ħajkollhom stampa imma mhumiex video. Jiġifieri tistgħu tisimgħuhom u ma tkomx għalfejn toqgħodu tħarsu lejn l-iskrin. Tiftħu l-sound u toqgħodu tisimgħu dak li jkun qed jiġi moqri u rrakkontat. Nispara li tieħdu pjaċir taqra tisimgħu daqskemm aħna ħadna pjaċir naqilbuh bil-Malti u anke nirrekordjaw ħalikom għaldaqstant sakemm nibdew intellaw dawn il-programmi u tisimgħuna f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.